Wara snin twal ta' studju, 156 avukat u 5 prokuraturi legali illum ingħataw il-warrant biex ikunu jistgħu jibdew jipprattikaw fil-professjoni legali. Għal din iċ-ċerimonja kienu preżenti l-ogħla karigi tal-isfera legali fosthom il-Prim Imħallef, il-Ministru tal-Ġustizzja, il-President tal-Kamra tal-Avukati, l-Avukat Ġenerali u l-Kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija. Fiċ-ċerimonja l-President tal-Kamra tal-Avukati George Hisler feraħ lill-avukati u l-prokuraturi legali li għadhom kif kisbu il-warrant. Filwaqt li enfasizza li issa huma daħlu fil-familja tal-avukati u għalhekk iridu jġorru r-responsabbiltajiet kollha illi ġib magħha l-professjoni. Kien hawnhekk li għamel referenza d-dikjarazzjoni tal-Kamra tal-Avukati fejn stqarr illi l-professjoni ta' avukat trid iġġorr mhux biss ir-responsabbiltajiet lejn il-klijenti iżda anke lejn il-qrati u s-soċjetà ġenerali. Dwar dan il-każ partikolari George Hisler stqarr illi l-Kamra tal-Avukati trid tissalvagwardja r-reputazzjoni tal-avukatura u anke tas-soċjetà. Nieqsa minn din iċ-ċerimonja kien hemm iż-żewġ studenti Janika Barbara u Thomas Sant illi gradwaw mill-kors tal-liġi u ma ingħatawx il-kwalifikazzjoni għal warrant ta' avukat minħabba każ ta' frodi ta' snin ilu. Tkellem ukoll il-Prim Imħallef Silvio Camilleri fejn filwaqt li jawgura l-avukati ta' suċċess tagħhom fakkarhom li l-istudji tagħhom ma jispiċċawx hawnhekk. Anzi, issa id-dover lejn il-qorti u l-etika jiżdiedu. Iddikjara li issa jridu jkunu huma li jkunu qegħdin iħarsu l-interess tas-soċjetà u jsalvaw is-saltna ta' dritt. Intant kemm l-Avukat Ġenerali Peter Grech u l-Ministru tal-Ġustizzja Wim Bonnici saħħu illi minkejja illi ħafna mill-gradwati mhux se jkunu qegħdin jersqu lejn il-qorti xorta waħda jridu jibqgħu aġġornati bl-iżviluppi fil-liġi u l-ġurisprudenza. Wara l-messaġġ tal-kelliema, l-avukati u l-prokuraturi legali, il-professjonisti legali ġodda ingħataw il-warrant tagħhom u issa jonqoshom biss l-aħħar pass dak li jieħdu l-ġurament tagħhom fil-qorti.